Il-Kumitat Sezzjonali li jirrappreżenta l-Burdnara fih dan il-GRTU esprima tħassib tiegħu dwar il-mod kif qed jiġu trattati Burdnara li operaw mill-Port Ħieles u dewmien biex tittieħed azzjoni biex is-sitwazzjoni tagħhom titjieb. Dan id-dewmien qed jinħass l-aktar nhar ta' tnejn fejn jidħlu ammont kbir ta' trailers u għalhekk il-GRTU kienet resqet suġġerimenti fosthom biex jiżdiedu r-riżorsi u l-investimenti tal-Mall ta' Freeport Corporation biex il-ħruġ ikun faċilitat. Il-GRTU ilha żmien twil tisħaq biex tinfetaħ gejt oħra eżistenti u jiżdied l-istaff biex bekk jitħaffef il-proċess u jittaffa d-dewmien esaġerat li qed jaffaċċjaw ma' wiċċhom il-membri tal-GRTU ta' kuljum. Din il-kejt għandha tintuża l-ħruġ ta' row trailers u xogħol ieħor konvenzjonali bħal żrar u ħadid illi żdied fil-Port Ħieles waqt li l-gejt prinċipali u eżistenti għandha tibqa' tintuża biss għal ħruġ ta' containers. Il-GRTU tinnota li l-proċedura li bdiet titħaddem fl-aħħar xhur fuq scanning tal-containers qed toħloq dewmien żejjed u spejjeż żejda għan-negozju tal-Burdnara. Il-GRTU tinsisti li l-containers li dwarhom tkun meħtieġa scan mal-wasla tagħhom f'Malta għandhom jintbagħtu għal dan l-iskenn immedjatament meta l-container jinħatt minn fuq il-vapur fi triqtu lejn il-post fejn se jinħażen ġewwa l-Port Ħieles. Fid-dawl il-Port Ħieles jieħu ħlas fuq containers tal-20 u tal-40 pied, il-GRTU tinnota li l-iskenn hija parti mir-responsabilità tal-Port Ħieles u mhux tal-Burdnara. Ilha żmien twil tisħaq ukoll li għandhom isiru aktar sforzi biex titwaqqaf il-kompetizzjoni inġusta, speċjalment fuq xogħol li għandha titħallas is-sisa fuqhom u li jiġi fuq groupage trailers. Dan wara li ġie nnutat li l-groupage trailers mhux kollha qed jittellaw fil-ħalfar groupage complex meta jiġu mill-portijiet Maltin, imma xi wħud qed jittieħdu direttament f'bondijiet privati. Hawn il-GRTU tistaqsi lid-dwana biex tikkonferma li xogħol li ġej bil-baħar u fi groupage trailers qiegħed jiġi sottopost għall-istess livell ta' skrutinju bħalma jiġi sottopost xogħol li jgħaddi mill-ħalfar groupage complex. Tistaqsi wkoll id-dwana biex tikkonferma kif qed isiru kontrolli fuq trailers li jinħattu f'bonds privati bl-istess mod li qed isiru fil-ħalfar groupage complex. Il-GRTU tappella wkoll biex titwaqqaf il-kompetizzjoni ġusta anke fuq l-importaturi li l-merkanzija tagħhom tiġi ċċekkjata u proċessata kif tgħid il-liġi. Dan bil-groupage trailers li jġorru l-merkanzija u li jkunu suġġett għal sisa jintbagħtu fil-ħalfar groupage complex. Il-GRTU diġà attendiet għal diversi laqat mal-awtoritajiet kollha responsabbli fosthom id-dwana u l-Port Ħieles iżda ma kien hemm l-ebda żviluppi. Issa jekk il-Gvern jonqos milli jikkomunika mal-GRTU f'perjodu ta' 10 ijiem biex jiġu indirizzati b'mod effettiv dawn il-materji, l-istess GRTU twissi li lesta tieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa.